Nsellimlek Charmain u nsellem ukoll it-telespettaturi ta' Net Television mill-Gżira Uċija, preċiżament fil-lokalità ta' Nadur. Ġurnata mill-isbaħ hawnhekk f'Għawdex, se nduru wkoll it-tmien lokalitajiet matul il-kors ta' dan il-jum tal-votazzjoni. Hekk kif il-votazzjoni issa ilhom madwar 3 sigħat li fetħu hawnhekk l-andament fin-Nadur huwa wieħed pjuttost kwiet kif tistgħu taraw ukoll warajja fil-iskola fejn qed issir il-votazzjoni hawnhekk għall-Kunsill Lokali. Dan il-Kunsill Lokali ta' Nadur bħal 7 kunsilli l-oħra f'Għawdex fejn l-elezzjoni llum iridu jisiru 5 kunsilli huma magħmulin minn 5 kunsillieri. Lokalità ta' Nadur flimkien ma' Xara hija l-ikbar f'dan ir-round ta' elezzjonijiet fejn kollox bħala votanti reġistrati hawn 4,000 eżatt, ma nġabrux 408 voti għaldaqstant il-votanti eliġibbli għall-elezzjoni tal-lum huma ta' 3,592. Naraw malajr il-kandidati li għanna għal din lokalità għal Partit Nazzjonalista. Il-kandidati huma Eucharist Camilleri, Mary Finger, Rita Mejla, Rita Mifsud u Edward Said. Għal Partit Laburista Abigail Camilleri, Michael Camilleri, Josien Kutajjar, Mary Natoli, Mario Saliba. U għaw kandidat Alternativa Demokratika li huwa Anthony Falzon. Fakarkom hawnhekk il-votazzjoni fl-10 ta' billej, naturalment hawn ukoll l-elezzjonijiet għal referendum u koll votazzjoni għal referendum dwar il-kaċċa fil-rebbija f'din lokalità pal komplement ta' Malta. Da kollox għal-issa mill-lokalità ta' Nadur kien ixwireb iselmika.